Temmen li jekk tkun elet kap ta' Partit Nazzjonalista twassal għall-Partit Nazzjonalista biex jerbaħ l-elezzjoni li ġejja? Għandi konvinzjoni u konfidenza illi dan jista' isir. Jekk xi ħadd jitkellem f'termini assoluti ta' ċertezza, naħseb laqqas il-Partit Laburista ma jgħidha, jien niftakar il-Joseph Muscat jgħid wara. Bozottin qal 4 snin ilu. Kwota jien niftakar il-Joseph Muscat jgħid wara rebħa stravolġenti illi l-Partit Laburista kien għadu l-underdog. Ġifieri jista' jkun li dawn ikunu strateġiji politiċi ta'. Imma jankunu loġiċi għax in-nies il-loġika iridu. Huwa diffiċli, hemm biċċa xogħol ibsa, però nemmen li tista' ssir. Għax iktar ma nisma' u iktar ma nara kemm kienu n-nuqqasijiet fejn nistgħu nirranġaw u iktar ma nsir naf, iktar nara opportunitajiet li l-affarijiet jistgħu jsiru sewwa, jistgħu jsiru tajjeb. Jista' jkun ukoll illi ġej fil-Partit Laburista issa tibdil ukoll u ikbar. Il-mexxej tal-Partit Laburista li tant kellu suċċess diġà ddikjara illi dan mhux se jkun hu l-lider għall-elezzjoni li ġejja, ġifieri dak il-proċess li għaddej bħalissa fil-Partit Nazzjonalista kemm sejjaħ inqanqal u jista' jkun ta' disgwid, jista' jkun illi dan eqreb l-elezzjoni li ġejja ħajseħħ fil-Partit Laburista. Dik tista' tkun logħba ta' konvenjenza politika ukoll. Il-Partit Nazzjonalista ħajkun hemm, ħajkun qed isegwi, ħajkun qed jara x'qed jiġri u hemmhekk ħadd tiġi jisa wkoll battalja politika tal-imħuħ min ħajamel xiex f'liema perjodu. Dak kollu però li ħaġa importanti hu illi mill-konvenjenzi politiċi, mill-battibekki ġlidiet l-avversarjetà politika jiġri x'jiġri rridu nżommu f'moħħna illi min jirbaħ irid ittejjeb il-Malta. Irridu Malta aħjar, irridu Malta iktar normali, irridu Malta iktar nadifa, irridu nħarsu d-demokrazija. U din għajda b'onestà mhux biex nattakka imma biex nikkritika b'mod kostruttiv. Ma jistax ikun jarġa' jkollna sitwazzjoni fl-4-5 snin li ġejjin fejn il-pulizija, il-kummissarju jinbidlu 4-5 f'4 snin ma tagħmilx sens ma ssir f'ebda pajjiż normali. Ma jistax ikun ikollna fejn jekk l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma jinvestigax, ma jistax ikun. Jien mhux se nuża kliem nitfal dak il-ħabs u l-oħra il-ħabs u l-oħra n-neħħi. Dak mhux xogħli. Imma l-ġustizzja ssir, imma l-rapporti jiġu investigati, imma li fejn għandhom jittieħdu l-passi, u mbagħad il-qorti tiddeċiedi. U l-emendi li jridu jsiru u t-taħdidiet fuq il-Kostituzzjoni li jridu jsiru fl-4 snin ġejjin fundamentali illi f'dawn il-ġlidiet jew logħbiet politiċi tal-partiti u mbagħad il-qafas leġislattiv għall-pajjiż irid isir ukoll f'dawn l-4 snin ħalli il-gvern li jmiss ikun min ikun, il-poplu jkollu s-serħan tal-moħħ illi għandu iktar protezzjoni, iktar demokrazija, setturi ekonomiċi li qed jitwildu ġodda u ċertezza illi anke taħt Partit Nazzjonalista il-Malti iċ-ċittadin m'għandux għalfejn jgħid jien ħammur ħażin, imma ħammur aħjar, m'għandux għalfejn jibża illi l-ħolm tiegħu mhux se javveraw ruħhom, m'għandux għalfejn jgħid illi jew m'għandi l-ħadd il min immur inkellem biex jagħmilli pjaċir, għax anke meta ma jsirux pjaċiri ħajkun hemm iċ-ċertezza ta' drittijiet illi kulħadd jieħu ħaqqu, kulħadd jasal fejn jista' u min ma jistax jitwieżen biex ikun protett ukoll. Dik iċ-ċertezza dak il-komfort lil Maltin taċċertom illi anke Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħajjithom mhux tal-li tkun tajba imma tkun aħjar. Fuq l-istess kunċett Simon Bozotti kien qal 4 snin ilu li kien ċert li ħajjerbaħ l-elezzjoni. Kif telef waħda, tieni waħda bidda l-verżjoni tiegħu kien qal li jridu jgħaddu 10 snin biex ikun jista' jerbaħ. Massima Ingliża. Inti tħossok ġifieri kap aħjar minn Dr. Bozotti minn għamaletlu personali? Hemm massima Ingliża li tajt in life only 2 things are certain. Debt and taxes. Il-mewt u t-taxxa biss huma ċerti. Mela li nitkellmu b'termini assoluti mhuwiex l-istil tiegħi.
li nikkritika lil ta' qabli laqqas ma jagħmel ebda ġid il-ħadd anzina nirringrazzja il-min ġa qabli għas-sagrifiċċji li jagħmel, għall-korrettezza li daħħal, għall-politika bbażata fuq verità. Issa kienx illi l-messaġġ ma wasalx, illi ma niżilx biżejjed qalb in-nies, illi forsi ma rnexxilux iwassal dak illi kien messaġġ tajjeb imma mhux biżejjed għax kont iktar forsi tajbin fil-kritika tagħna imma mhux qed nuru fejn kapaċi nagħmlu aħjar fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Jiena nidda parti minn dak kollu, jiena nħares il quddiem. Leadership ġdid fil-Partit Nazzjonalista u da ma tfissirx biss il-kap, imma wkoll il-viċi kapijiet għax hemm tnejn segretarju ġenerali ħajkun qed jagħmel il-politika b'mod ġdid. Ħanibbażaw fuq il-valuri tal-passat, ħanibbażaw fuq il-prinċipi li ma jinbidlux għax huma sodi u b'saħħithom, imma l-mod kif issir il-politika tkun differenti. Politika mhux minn fuq għall-isfel, ma minn isfel għal fuq. Politika li tikkonvolġi lin-nies u tinvolvi lin-nies. U mhux in-nies tgħidilhom int x'għandhom bżonn, imma tismagħhom, tifhimhom u tilleġisla għalihom fil-ħajja ta' kuljum. Kapaċi aħna flimkien nagħmlu pajjiż noħolmuh, nippjanaħ u nibnuh. U jien nemmen illi kapaċi nikkonvinċu n-nies illi daħ jkun ta' ġid għalihom ukoll. Diħa mistoqsija qed tiġi apputat il-negozju li għandek isma' fih inti jakkumula dejn ta' 7 miljuni smajni ħafna dal-aħħar ġimgħat. Qed tirribatti inti li tkun kap tal-Partit Nazzjonalista ħejlex qed tqajjem il-Partit Nazzjonalista fuq saqajja dak li huma finanzi. Hekk inżommu qudiem għajnejna l-fatt li anke bħala President ta' Birkirkara il-klab wasal biex ma nagħtax il-liċenzja tal-UEFA biex jikkompeti fil-Ewropa. It-tesserati nazzjonalisti kif ħajemluk li ħatasal ta' Amerikan. Naqsmu il-kumpanija fejn jien għandi 9% biss, mhux wieħed użar għandi 9 ma akkumulax 7 miljuni kellha dejn ikbar. Id-dejn fil-medda ta' snin. U dan huwa sempliċi ħafna għax min qiegħed fil-proprjetà jaf li inti tieħu loan biex tixtri, tiżviluppa u mbagħad tibda tbieħ. Mela il-loan li kien ikbar bdew jinbiegħu il-proprjetajiet u ma' kull proprjetà li tbieħ tħallas. Ma ntqalx għal konvenjenza ta' xi ħadd illi kontra dawk is-7 miljuni dejn ta' dik il-kumpanija hemm ħafna iktar assi illi ma' kull flat ta' appartament li jinbieħ id-dejn jibqa' jonqos. L-importanti illi hemm iktar ammont ta' valur fi proprjetà milli dejn u hemm iktar sew kif kull bank ma jsefekx. Number 1. Number 2, semmejt li jiena irribattejt. Jien ma rribattajt xejn, jiena qatt il-verità x'inhi u spjegajt in-numri x'inhuma. Ma mhux nirribatti. It-tieni ħaġa, id-dejn tal-partit. Jiena kont kawt ħafna, għadt diġà anke f'din-intervista illi jingħad li hemm dejn sostanzjali, nemmen partikolarment fin-nies qabel is-sini bħal Fenek illi kienet involuta fir-ristrutturar u allura jiena diġà tkellimt magħha u ħerqan illi mbagħad jekk ningħata dan il-privileġġ ovvjament tkun importantissima biex dak li sar nifmu nara fejn kien tajjeb u nħadnuh u jekk hemm xi ħaġa li tista' titjieb intejbuha wkoll. Jiġri konfidenti illi l-esperjenza tiegħi kollha f'25 sena ta' avukat ma' negozji, avukat ta' negozji u innegozjajt jien ukoll affarijiet fejn kelli interess personali, allura dik it-tieni l-esperjenza tal-ħajja u tan-negozju tiegħi u tal-kollettiv biex inkun nista' nifhem aħjar u nsolvi aħjar u ngħid anke lill-Partit Nazzjonalista ħalli jibqa' jissaħħaħ finanzjarjament. L-aħħar parti tal-Birkirkara, hemmhekk iktar biex nitkellem għax naf l-affarijiet inside out, il-liċenzja ta' Birkirkara ma ngħatax assolutament mhux marbuta ma' xi kwistjonijiet ta' dejn jew finanzi li kellha imma ma' proċeduri ta' ħin illi l-assoċjazzjoni għal raġunijiet tagħha qalet il-dokument partikolari ma kienx daħal ġurnata jew oħra u allura ma kien hemm ebda data indikattiva. Dokument mhux ta' finanzi. Id-dokument kien relatat ma' finanzi, ma il-liċenzja mhux ma ngħatax għax kellna problema finanzjarja. Imma x'talbu dokument
jew kienu mitlub dokument li jiġi preżentat li ma dokument jeżisti u m'għandu ebda problema fih. U ma qalu li kellu jidħol sa ċertu data. Mill-istatut ma jirriżultax mir-regolamenti sa meta kellu jidħol, ma qalu illi b'email partikolari, persuna partikolari, seta' krea id-data. Mela kienet kustjoni ta' meta daħal dokument. Mhux li hemm problema finanzjarja, fatt problema finanzjarja fil-Birkirkara m'hemmx, fatt Birkirkara m'għandha ebda dejn illi mhix kapaċi tħallsu, fatt Birkirkara dejjem ħallset l-obbligi kollha tagħha kemm mal-plejers, kemm mal-istaff, kemm mal-banek lokali, anzi meta kont hemm jien nefqet iktar, daħlet iktar u ħatibda proġetti kapitali li qatt ma għamlet bħalhom illi ħajwaslu li kollha bażi finanzjarja ħafna ħjar milli qatt kellha. Ringrazzjak tal-qajtna hawnhekk għall-intervista u nawguralek. Grazzi inti, grazzi tal-ħin u tal-opportunità. Grazzi.